Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ma sabx deputati nazzjonalisti sabiex jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet Miegħu tlieta filgħaxija. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil News li Adrian Delia rrid jagħmel konferenza tal-aħbarijiet kontra l-investiment li għaddej mill-privat fil-qasam tas-saħħa sabiex b'xi mod itaffi ftit mill-inkwiet li għandu fil-partit u jintoġob mal-fazzjoni tal-eks-Kap Nazzjonalista Busuttil. L-eks-Kap Nazzjonalista Busuttil kien kontra l-investiment privat ta' 200 miljun euro fil-qasam tas-saħħa li permezz tiegħu l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex se jkunu tal-aqwa livell għal pazjenti li se jingħataw il-kura. Iżda t-tentattiv ta' Adrian Delia falla u ħafal sa stikka għax meta sejjaħ il-konferenza tal-aħbarijiet ma sabx deputati nazzjonalisti lesti li jidhru miegħu quddiem il-midja. Għaldaqstant, Delia kien kostret li jdur fuq il-ftit deputati nazzjonalisti li appoġġjawh u għażel il-Kelliem tal-Oppozizzjoni id-drittijiet tal-animali Mario Galea. Galea huwa wieħed mill-ftit deputati li ħareġ u għal Delia u kien iddikjara li Busuttil kellu jċedi s-siġġu. Is-sorsi tagħna fil-kurituri tad-Dar Ċentrali qalulna li ma stawx jifhmu kif Delia spiċċaħal il-Kelliem Nazzjonalista Drittijiet tal-Annimali f'konferenza dwar il-qasam tas-saħħa. Bis-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li Adrian Delia bħalissa fl-istat li jinsab fih il-Partit mhux li għandu xi relazzjoni feliċi mal-Kelliem tas-saħħa Stephen Spiteri. Bis-sorsi żidu jgħidu kif Stephen Spiteri der skomdu meta attenda l-attività ta' Adrian Delia il-ħadd fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista tal-Isla li għamel parti mid-distrett tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.